għal kem dan u għazmin ta' mistriħu festi dan mux għal kulħat Waqt la' anformali nar il-ħat il-Ministru għal-Finanzi Edward l ta' għamal ħaddima tat t li bħalissa għaddim bħidma sfiqa s-fija u l fondi Ewropej. Ija challenge, ja' commitment, u bħala kooperazzjoni ja target li għamna nishtiq u kol nirqo. Mux pjaċir li jatna għadmu zgur, preferu mmorru nduru ma l-ħujienet jon għawdu l-familja ma għaddu verta għana. Palmetna me jienet jamlu għaw t li jitlu l-ħad si mhux mux l-ħad biss im għad during the week, du sa satard billaj, biss siftu l l festi kolla ma U għaddu verta għana san għawdu fi Il-31 deċembru jie l ġurnata fejn jistu jkunu proċessatu għacċettati l-axxar pagamenti dwar fondi Ewropej ta' bejn l-2007 u l-2013. Palessa li għet proċessa proċessati madwar 20 miljon euro fġima. il mistru ċikruna għalli li dawn il-nies għet jahdmu sabiex jiprovaw iġibu l-għin kull sort possibli. Kull ġurnat jek mux kull sija jgħamir buħa biex n niproċessaw kem jista jkun invoices u li nħiħdu mbaħt jħiġu motija l-Bank ċentrali biex jisiru l-pagamenti. Li għet jitlu round the clock, sebtu l-ħat, bħalma maqedin tarawillu, u tamin u jħet jirrikonoxi l-effert li jtjamlu għal pajizna biex jassorbi dawn il-flus li kienu motija fil-fondi strutturali. Il-Ministru Xikluna ringrazzi l-dawn il ħaddimu li f'dawn iż-żminijiet għet muħinijiet għal sabiex il-pajis jibbenefika mill-akbar ammont ta' fondi. U għalu koll jasnin li ġejn pajizna li l-ħidma mill-bidu sabiex ma' jkumulax kollox fl-axħar. Noul Camilleri, direttur ġenerali tat-Teżor ta' Malta, qal li tistennew li kunem aktar minn 20% ta' s-sorbiment mill-fondi.